Partit Nazzjonalista jikkundanna bla ebda riservi l-attakk faħxi u bla qalb illi sar f'Pariġi il-lejl illi għadda. Aħna nesprimu s-solidarjetà tagħna mal-familjari tal-vittmi kif ukoll mal-poplu Franċiż kollu. M'hemmx dubju illi din tat-terrorizmu hija kwistjoni illi l-ebda pajjiż waħdu ma jista' jittekilja, imma li għandha bżonn illi ninaqdu flimkien kontra tagħha fuq livell Ewropew, fuq livell globali. Għal dik li hija s-sitwazzjoni f'Malta, jiena ninsab infurmat illi ma hemmx raġuni għal tħassib fejn tidħol is-sigurtà ta' pajjiżna u l-Prim Ministru tani dan x'naħseb. Iżda inħoss illi la darba illi ser ikollna summit importanti ta' ċogem f'pajjiżna fil-jiem illi ġejjin m'għandna nieħdu l-ebda riski sabiex naraw illi s-sigurtà f'pajjiżna f'din l-okkażjoni qabel u warajha tkun protetta sal-aħħar.